F'jum l-Ewropa, il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen żaret l-Ukrajna li bħalissa tinsab fi gwerra mal-forzi Russi. F'din iż-żjara von der Leyen iltaqet mal-President Ukren Volodymyr Zelensky. F'konferenza l-aħbarijiet, il-President tal-Kummissjoni Ewropea qalet li l-Ukrajna qed tiġġieled għal valuri Ewropej li qed jiġu iċċelebrati f'din il-ġurnata. Dan fil-waqt li l-President Ukren uża din l-okkażjoni sabiex jinsisti dwar il-projetà ta' pajjiżu dik li l-Ukrajna issir stat membru tal-Unjoni Ewropea. L-applikazzjoni sabiex l-Ukrajna issir membru għadha fi stadju bikri. Apparti minn hekk, il-Gvern Ukren għandu jrid iwettaq 7 riformi sabiex il-pajjiż ikun konformi mal-liġijiet Ewropej. Fost ir-riformi li jridu jsiru hemm dawk sabiex tkun miġġielda il-korruzzjoni u anke dawk favur protezzjoni tal-minoranzi fil-pajjiż. Ursula von der Leyen qalet se titkellem dwar dan fil-laqgħa mal-mexxejja Ewropej f'Ġunju li ġej u wara isir rapport dettaljat fil-ħarifa. Intant waqt l-istess konferenza tal-aħbarijiet, il-President tal-Kummissjoni Ewropea ħabbret ukoll aktar dettalji dwar round ieħor ta' sanzjonijiet kontra Russja, fosthom biex ikunu affettwati ukoll dawk il-pajjiżi li jgħinu lir-Russja.